Il-Gvern Laburista permezz tal-Ministeru għall-Ambjent żamm kelmtu mar-residenti ta' Birzebbuġa, Santa Venera u l-Marsa hekk kif fl-aħħar jiem ġew inawgurati proġetti ambjentali ġodda f'dawn il-lokalitajiet. Dawn il-proġetti ġabu reazzjonijiet pożittivi mir-residenti u anke mis-Sindki. Kobor ta' 1700 kwadru ġnien l-indipendenza f'Birzebbuġa kien ilu żmien twil f'kundizzjoni ħażina, bekk kien jeħtieġ xogħol qawwi ta' riġenerazzjoni biex jissodisfa ħjar il-ħtiġijiet tal-komunità tal-lum. Is-Sindku ta' Birzebbuġa CAMILLERI faħħar il-mod kif il-Gvern qed jaħdem jitfid mal-Kunsilli biex iwettaq proġetti ambjentali. It-tieni proġett li ġie inawgurat huwa dak fil-kumpless ta' Hospice Malta f'Santa Venera. Is-Sindku Gianluca Falzon stqarr li dan il-ġnien se jservi ta' spazju terapeutiku għal pazjenti li jirċievu kura paljattiva. It-tielet proġett dak tar-riġenerazzjoni ta' ġnien Spencer fil-Marsa li minn ġnien kien lokal abbużi u fi stat ta' telqa kbira. Is-Sindku tal-Marsa Duk Farrugia qal li l-iskopijiet ta' din il-meravili huma ħafna, eżempju żoni għal pikniks għal residenti Marsin u l-pubbliku ġenerali.